Malta hija t-tieni l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li s'issa laqmet nies kontra il-COVID-19. Dan ħareġ minn informazzjoni dinjija li qed tiġbor l-ammont ta' nies li qed jieħdu l-vaċċin f'kull pajjiż. Pajjiżna jinsab wara d-Danimarka fl-ammonti ta' tilqim tal-ewwel doża għal COVID-19. Sissa dan ix-xiber tartu wkoll id-disa l-aktar pajjiż fid-dinja li laqqam nies kontra l-coronavirus. Din l-informazzjoni pubblika fuq Twitter il-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn. Pajjiżna beda jlaqqam l-ewwel persuni kontra l-COVID-19 il-Ħadd 27 ta' Deċembru. Kienu l-ħaddiema tas-saħħa li jaħdmu l-Isptar Mater Dei u anke l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex illi ħadu il-vaċċin mal-ewwel. Fl-ewwel jum tas-sena bdew jitlaqmu n-nies anki fir-residenza San Vincenz de Paul. Hemmhekk anzjana ta' 94 sena kienet l-ewwel waħda li tlaqmet kontra l-COVID-19. Fis-7 ta' Jannar se jibdew jintbagħtu l-ewwel ittri lil pazjenti li għandhom aktar minn 85 sena. Pajjiżna se jirċievi 600,000 doża tal-kumpanija BioNTech u Pfizer, 100,000 doża tal-kumpanija Moderna u 1,000,000 doża tal-AstraZeneca. Intant l-Iżrael tal-vaċċin kontra l-COVID-19 lil aktar minn 1,000,000 persuna. Dan ifisser li 12% tal-popolazzjoni Iżraeljana diġà ħadet l-ewwel doża tal-vaċċin u għalhekk jagħmilha l-ogħla rata li ngħatat s'issa fid-dinja. L-Iżrael huwa l-aktar pajjiż illi tal-vaċċin lin-nies.